Traċedja fil-Marsa l-ħamis filgħodu wara li raġel minn San Juan ħareġ għal-ġurnata tax-xogħol normali iżda sfortunatament ma reġax daħal lura d-dar. Aħbar li kienet waħda devastanti għall-familja u l-ħbieb kollha ta' dan il-ħaddiem li ġie identifikat bħala Daniel Spiteri. Il-vittma kellu 47 sena. Il-każ seħħ fi triq Belt il-Ħażna ftit wara d-9 ta' filgħodu meta għal xi raġuni il-ħaddiem waqa' madwar sular u nofs waqt li kienet jagħmel xogħol fuq saqaf ta' maħżen. Immedjatament ġie msejjaħ tim mediku madankollu sfortunatament il-vittma ġie ċertifikat mejjed fil-post. Biex jassistu waslu wkoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, uffiċjali tat Transport Malta kif ukoll uffiċjali tal-Pulizija il fil-waqt li bdew minnu fih bl-investigazzjonijiet meħtieġa għal triq għat-traffiku. Mal-ħin bdew jaslu wkoll il-qraba ta' Spiteri f'kommozzjoni inevitabbli ta' dieqa fejn ingħataw l-assistenza meħtieġa mill-uffiċjali preżenti. Kelliema l-Pulizija spjega li bil-każ ġiet infurmata wkoll il-Maġistrat tal-Assa Charmaine Gallia il fetħet inkjesta maġisterjali fil-waqt li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-investigazzjoni li eventwalment se tiddetermina x'wassal għal din it-traċedja. Ġiet infurmata wkoll l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol OHSA li fetħet investigazzjoni dwar dan il-każ. Din hija l-14 fatalità li seħħet fuq il-post tax-xogħol matul din is-sena. Wara dak li seħħ iban Daniel Spiteri, Nathaniel sellem il-memorja ta' missieru b'messaġġ akkumpanjat minn ritratt. Kont raġel li dejjem ħdimt għall-familja, kiteb ibnu fuq Facebook fil-waqt illi għalaq bil-kelma inħobbok.